L-anzjani għandhom ikollhom sem akbar fis-soċjetà, għalhekk il-Politika Nazzjonali għall-Anzjanità Attiva imnedija f'Novembru li għadda qed tiġi implementata biex tassigura li l-anzjani jkunu attivi fis-soċjetà. Tkellimna mas-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Anzjanità Attiva Franco Merċieqa dwar kif ser tiġi implementata din l-istrateġija. U għalhekk irridu naqlbu il-mod kif naħsbu fuq l-anzjani. Il-mod kif naħsbu fuq l-anzjani u l-anzjan huwa bniedem li għadu attiv, għadu jista' jikkontribwixxi kemm fil-qasam tax-xogħol, kemm fis-soċjetà, u għalhekk dawn din l-istrateġija tal-active aging hija importantissima biex nimplementawha biex l-ideja ta' anzjan li huwa frejl tinbidel f'anzjan li huwa importanti li huwa riżorsa għas-soċjetà. Din ser tkun strateġija li tejjeb l-opportunitajiet għall-anzjani għalhekk se jsiru bosta programmi edukattivi fosthom korsijiet ta' tagħlim għal tul il-ħajja, korsijiet ta' qabel l-irtirar mix-xogħol u taħriġ vokazzjonali. Is-Segretarjat Parlamentari qed jikkollabora ma' ministeri f'kumitati apposta biex ikunu jistgħu jiġu implementati ir-rekomandazzjonijiet. Mal-Ministeru tal-Edukazzjoni importanti fuq ix-xogħol biex naraw x'emendi rridu nagħmlu fil-qasam tax-xogħol biex ngħinu lill-anzjani lil dawk li qabżu retirement age biex ikomplu fil-qasam tax-xogħol. L-istess fil-qasam tas-saħħa. Jiġri nikkollabraw mal-qasam tas-saħħa biex naraw kif nistgħu ngħinu lill-anzjani biex joqsu l-waiting list minħabba l-mediċini, problemi, l-issues li dejjem jinħolqu biex ovvjament ikollhom ħajja dinjituża kemm jista' jkun. Huwa saħaq ukoll li hemm bżonn ta' iktar promozzjoni dwar il-kura u s-saħħa fost l-anzjani. Sa dan it-tant, is-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa ħabbar li Cynthia Formosa inħatret bħala focal point fuq l-anzjanità attiva, filwaqt li Rejdi Mek inħatar bħala direttur fid-Dipartiment tal-Anzjani.